Sajr, sa dak ġejt elett fil-Parlament Ewropew. L-ewwel kummenti tiegħek u x'se tkun qed tiffoka l-ħidma tiegħek fil-Parlament Ewropew. Ovvjament ringrazzja għal dawk kollha illi ivvutaw fl-elezzjoni tas-sena li għaddiet. Kienet elezzjoni importanti, ningrazzja ħafna lill kandidati kollha għaliex bl-effort tagħna lkoll flimkien naf kemm ħdimna kollha kemm aħna sabiex ksibna l-aqwa riżultat tal-partit politiku f'pajjiżna u kien għalhekk illi wkoll erbaħna ir-raba' siġġu. Bl-ebda dubju ħankompli naħdem fuq it-tajjeb kbir illi għamlet l-MP Mirjam Dalli. Mirjam ħadmet ħafna fuq il-qasam ambjentali, fuq il-qasam tas-saħħa pubblika, fuq l-ixus ta' drittijiet ċivili u drittijiet tal-bniedem kif ukoll l-industrija, u allura nħares il-qudiem li nkompli nibni fuq dak illi għamlet Mirjam Dalli. Ovvjament huma oqsma li anke jien dejjem ħdim fuqhom u jinteressawni, ġifieri l-ambjent, id-drittijiet ċivili, u naħseb illi bil-ħidma tagħna l-koll flimkien nistgħu naraw li isem pajjiżna ikompli tiela l fuq u miexi l qudiem. Ir-reputazzjoni tal-pajjiż hija importanti ħafna. U allura parti mix-xogħol tagħna ħajkun illi naraw li isem pajjiżna jkompli jimxi l qudiem. Dan nagħmluh bil-kuntatti li għandna fil-Parlament Ewropew, forsi fortunat fis-sens illi ħdimt Brussell għal 5 snin u hemmhekk waqt il-preżenza ta' pajjiżna kont qiegħed immexxi l-relazzjonijiet bejn il-Gvern Malti u l-Parlament Ewropew, bejn il-Kunsill tal-Unjoni Ewropea u l-Parlament Ewropew. Allura l-kuntatti li tagħmel matul dak iż-żmien ovvjament issa rridu nsarfuhom f'ħidma favur pajjiżna.